Għalkemm fil-pulizija dejjem kienet il-prassi li klipu żwiemel li jkunu taw servizz twil lil pajjiż ma jitraqdux meta jirtiraw, issa din ingħatat saħħa ta' liġi. Meta żorna l-kavallerija tal-pulizija, l-ispettur Colin Sheldon qal li lanqas wieħed jimmaġina li dawn l-annimali li jkunu saru parti mill-familja tal-korp jgħaddu minn xi ħaġa simili. Aħna l-annimali tal-korp kemm iż-żwiemel u kemm il-klieb once li is-servizz tagħhom ma setgħux jibqgħu ituh raġunijiet ta' anzjanità, forsi kondizzjonijiet mediċi, xorta żwiemel kienu jibqgħu jinżammu kemm fil-kavallerija u kemm id-dog section. Saħansitra hemm każi fejn ir-rabta bejn il-handler u l-kelb tant tkun kbira li tal-ewwel jiddeċiedi li jieħu jgħix miegħu dan il-kelb. Is-Surġent Matthew Attard jispjega kif klieb oħra sabu x-xorti f'xi dar u xi żwiemel ittieħdu f'entitajiet bħal razzetta ħbiberija fejn baqgħu jservu ta' ġid. Fejn li tistipula ċar li l-ebda kelb ma jista' jitraqqat għax sempliċement irtira mis-servizz. Il-klieb tagħna jibqgħu magħna, hemm ċirkustanzi fejn il-handlers ukoll jaddottaw il-klieb tagħhom wara li jkunu rtiraw. U għandna wkoll ċirkustanzi fejn kellna klieb li rtirati li sibnilhom ħom ġo familji wkoll, ġifieri, u għandna klieb li huma anzjani li baqgħu nieħdu ħsiebhom is-sezzjonijiet tagħna. Fil-kavallerija, il-Maġġur Francis Xavier Sejkel spjega x-xogħol li għalih jintużaw iż-żwiemel. Huma barra nintużaw kif ġa fehmtek waqt il-korsa u waqt il-lob tal-futbol maħabba il-massa jintużaw mal-President ta' Malta biex nagħmlu skorti mal-President ta' Malta ma' ambaxxaturi li jippreżentaw kredenzjali tagħhom lill-President ta' Malta. Wara snin ta' kooperazzjoni u obbedjenza, il-pulizija jħossu qafsa ta' qalb meta kelb jew żiemel ma jiqpax tajjeb għax-xogħol. Bħal meta jirtira l-ikbar kollega xi ftit dispjaċir ma jonqosx. Jisu jiġi tiegħek huwiex jien ngħid għalija iż-żiemel jisu nismaħ siku tiegħi hu personali tiegħi ġifieri bħala bond li jkun hemm kulħadd ikollu dik ir-rabta maż-żiemel tiegħu. L-istess sentiment iħossu s-Surġent Attard li llum huwa kuntent ukoll li bil-liġi l-ġdida l-annimali fil-korpi dixxiplinati kollha se jkunu stmati bl-aqwa mod. Ovvjament wara 10 snin, dar kelb itika 10 snin xogħol, u se timmaġina wara 10 snin xogħol il-kelb kemm ħajkun maħbub u ħajkun apprezzat ix-xogħol ikun tal din is-sezzjoni u wara kollox il-pajjiż. Ġifieri żgur li wara 10 snin servizz, relazzjoni sabiħa mal-handler tiegħu ħantuh l-aħjar irtirar li jixtaqlu kull annimal u mhux inqas il-kelb tal-pulizija.